L-għaqda Happy Parenting Malta mill-ġdid qed issejjaħ għal trobbija ugwali permezz ta' proposti li ġew ippreżentati l-ħamis, proposti li jsejħu għal tibdil fil-proċeduri u liġijiet tal-qorti tal-familja. Waqt konferenza tal-aħbarijiet intqal kif il-ġenituri qed jispiċċaw jintbagħtu l-ħabs hekk kif mhux qed illaħqu mal-ħlas tal-manteniment fil-waqt li qed jiġu mċaħda li jqattaw ħima ulidhom għajra l-ftit sigħat b'supervizjoni. Net News kellem mal-President tal-għaqda Mary Gawci li spjegatilna ħsieb wara dawn il-proposti tagħhom. Qegħdin nappellaw biex tinbidel il-liġi u hemm diversi rakkomandazzjonijiet li għamilhom il-professur Ivan Sammut fih dan l-għaqda tagħna flimkien ma' Konrad Bourgeois, imma tlieta ewlenin huma li jkun hemm aġenzija li tara l-każijiet tal-familja qabel imorru l-qorti, forsi nifrankaw li jmorru l-qorti. It-tieni waħda hija li l-aċċess u l-manteniment jiġu dekriminalizzati, ġifiri 338 LL dwar l-aċċess u 338 Z dwar manteniment jitneħew għal kollox. In-notifiċi dawn għandu jsiru b'mod diġitali illum qegħdin 2024 ħafna dipartimenti oħra jużawha imma l-qorti għadha le u dan ifisser dewmien. L-għaqda qalet li din mhix sitwazzjoni li jbatu biss il-ġenituri u l-ulied iżda saħansitra qrab oħra u għalhekk appellaw biex minnu fih tittieħed azzjoni. Importanti li naġlu għax il-vittma qiegħda tbati ħafna għaliex jibda jibża jkun afraid waqt li l-aggressur ikun mastermind of manipulation u ma tkunx anke l-professjonisti ma jkunux jafu parental alienation sew x'inhi jistgħu jieħduha ħażin u jistgħu jagħmlu iktar ħsara milli ġiet. L-għaqda ila snin tappella l-Gvern biex jaġixxi dwar diversi kwistjonijiet li qed ikissru l-ġenituri u l-itfal li qed jispiċċaw vittmi ta' parental alienation, iżda minkejja wegħda ta' azzjoni s'issa kollox għadu mwaħħal fid-diskussjonijiet.